L-istudju se jsir fuq il-bini ta' pont dirett bejn Malta u Għawdex mingħajr ma jgħaddi minn Kemuna u ser jistudja wkoll l-impatt ambjentali li jista' jħalli. Il-ftehim biex isir dan l-istudju ġie ffirmat f'Kastilja bejn il-Gvern Malti u l-Viċi President tal-kumpanija Ċiniża China Communications Construction Corporation Limited. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li dan l-istudju se jsir mingħajr obbligazzjonijiet u għalhekk il-Gvern mhux se jkun obbligat li jibni il-pont la darba l-istudju jkun lest. Il-Prim Ministru Muscat qal li kien il-Gvern Ċiniż li joffra li jsir dan l-istudju dan jixed il-ħbiberija bejn Malta u ċ-Ċina. Joseph Muscat spjega li l-Gvern qed iqis l-alternattivi kollha biex iżid l-aċċessibilità bejn Malta u Għawdex. Il-Prim Ministru Muscat reġa' saħaq li l-Gvern ser jikkonsulta mal-Ċina biex jasal għall aħjar deċiżjoni skont il-ħtiġijiet partikolari tagħhom. Preżenti għall-iffirmar il-ġimgħa wara nofsinhar ta' dan il-ftehim kien hemm ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi, dak ta' Għawdex Anton Refalo, il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona u l-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Louis Grech.